Nhar il-Ħadd l-ewwel ta' Diċembru fil-parkeġġ tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin maratona organizzata mill-priġunieri stess. Qegħdin fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin fil-bitħa fejn fl-ewwel ta' Diċembru hawnhekk ftit il-bogħod minn hawnhekk fil-parkeġġ tal-Faċilità Korrettiva se jkun hawn kunċert. Sasseħ il-ħolma li xtaq dejjem nagħmel li nagħmlu kunċert għall-inmates hawnhekk u jiġifieri fehm li jkun kunċert li nagħmlu bejnietna u nispera li jkun ta' suċċess. Nistieden kulħadd jiġi hawnhekk biex jipparteċipa magħna, jkun kunċert tajjeb ħafna, jkun hemm diversi kantanti oħra magħna. Aħna ċettajna bil-band kollox u għandna 3 kantanti oħra ma' Mike li ħajkunu Olivia Lewis, Tiziana Kalleja u Alexander Xkembri se jnaqdu l-erba' l-ħin kollu fuq il-palk. Aħna morna fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin naraw l-aħħar preparamenti għal din il-maratona. Tkellimna ma' Manuel, wieħed mill-organizzaturi. Għaw ammont kbir ta' residenti, sħabi, naħdmu biex din il-proġettu għatana, dak kollu qed nagħmlu huwa tagħna. Allura iktar ħirex mill-qalb. Aħna żinna l-coconut, nagħmlu festa tal-ħellu bil-coconut. Dak li timmaġina jsir bil-coconut mir-residenti flimkien ma' Ser Paul Bosch Bonaci se jkollna maratona qabel biex isir dan il-ħellu biex imbagħad jinbeħem barra u dħul kollu jmur għar-rajs. Fil-Faċilità Korrettiva tkellimna wkoll mal-Operations Manager. Nixtieq li l-pubbliku jipparteċipa u jgħin għax verament dawn in-nies qed jagħmlu xi ħaġa ta' ġid għal dawn in-nies biex once li joħorġu minn hawn ġew ikunu jistgħu jerġgħu jintegraw ruħhom fis-soċjetà. Dawn in-nies ma tistax tibqa' tħares lihom b'dik il-lenti tgħid isma' dawn qegħdin hemm ġew u aħna qegħdin hawn barra. Dawn fl-aħħar mill-aħħar huma aħna huma parti mis-soċjetà u rridu nagħmlu kif nagħmlu biex din il-ferita tagħna nġarbuha. Nappella nies jkunu preżenti għax il-preżenza tagħhom se tkun risposta ta' iva aħna lesti li nagħtu ċans u nilqgħukom lura fis-soċjetà jekk kemm il-darba intom tibqgħu taħdmu fuq dak li fil-passat ġalkom tweġġew il-ħaddieħor. Nhar il-Ħadd wara l-Funrun ibqgħu sejrin il-Faċilità Korrettiva ta' Kordin għal maratona li tibqa' għaddejja sa tard filgħaxija.